Tul ix-xhur tas-sajf jiġifieri bejn nofs Ġunju u l-aħħar ta' Settembru mhux se jkun permess li jsir xogħol ta' twaqqih u tħaffir f'diversi żoni turistiċi madwar Malta u Għawdex. Dan bilan li naqqas l-inkonvenjent fi żmien fejn il-popolazzjoni f'pajjiżna togħla mhux ħażin bl-ammont ta' turisti li jżuru pajjiżna. Din l-inizjattiva ttieħdet mill-Awtorità tal-Ippjanar, l-Uffiċċju ta' Regolamenti tal-Bini u l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. Il-kap tal-Uffiċċju ta' Regolamenti tal-Bini Michael Ferri qal li trid tittieħed kull prekawzjoni sabiex tiġi salvagwardjata l-aktar industrija importanti għal pajjiżna. Matul is-sena ma jista' jsir xejn bejn satej u l-erba', imma fis-sajf ma jistax isir f'żoni turistiċi ebda tip ta' twaqqih jew skavar. Għaliex dan? Għaliex iż-żoni turistiċi huma l-ewwel popolati ħafna iktar. It-tieni nkunu qegħdin noħolqu bħala pajjiż ħafna inkonvenjent, mhux biss ta' traffiku u inġenji imma anke ta' trabijiet. U t-tielet ukoll għandek sitwazzjoni fejn ħafna min-nies li jiġu vaganza Malta f'dak il-ħin huwa ħin ta' mistrieħa lihom. L-aktar lokalitajiet li se jkunu milquta minn dan l-avviż legali huma Taslima, San Ġiljan u San Pawl il-Baħar. Il-lista tinsab fuq is-siti tagħna bħala Building Regulation Office, tal-Planning Authority u tal-Malta Tourism Authority. Dak hija l-lista. It-tieni, inti għandek sitwazzjonijiet fejn għandek postijiet li jkunu biex ngħidlek blanket, jiġri pereżempju għandek lis la Bormla u l-Birgu, ebda xogħol ma jista' jsir fejn jidħol xogħol ta' twaqqih u skavar. Il-Belt Valletta l-istess ħlif xi żewġ areas partikolari. Naturalment hemm konsegwenzi u pini għal min jikser dan l-avviż legali. Mill-multi u l-multi varjaw skont l-offense xi tkun, skont il-gravità tal-offiża li inti twettaq u llum il-ġurnata għandna sitwazzjoni fejn anki aħna bħala uffiċċju għandna l-awtorità, għandna id-dritt li mhux biss inwaħħluk il-multa, imma għandna l-fakultà u d-dritt li lilek nissospenduk milli tkompli dawk ix-xogħlijiet. Ferri spjega wkoll li meta jsir jaf li xi ħadd fil-viċinanzi tal-proprjetà tiegħu se jagħmel xogħlijiet ta' tħaffir twaqqih jew żvilupp għandu jassigura li l-perit ta' min qed jiżviluppa jkun għamel rapport dwar il-kundizzjonijiet tal-proprjetà u li ssir stqarrija ta' kif jiġi eżekwit ix-xogħol. Iżda fuq kollox wieħed għandu jkun ċert li min se jiżviluppa għandu polza ta' assigurazzjoni u garanzija bankarja.